قدام pajjiżi kbar dejjem urejna rida soda daqs iswar fin-negozjati ta' sħubija ksibna l-aħjar għalik u għalija saħan sitra anka dritt tal-lingwa Maltija għal-kem għadna bis fil-bidu ta' dal-vjaġġ ġaqet nuru ħafna mpen u tant kuraġġ għalon it-triq diġà mixin għax issa nafu l-fejn sejrin qudiemna hemm rebbija ġdida għalon it-triq il-kol flimkien fiduċja sħiħa fil-ġejjien futur aħjar għalik u għalija kienet ċara deċiżjoni il-poplu wera konvinzjoni li rid jara dal-pajjiż jissieħeb fl-Unjoni xorta nibqaw poplu ħieles u sovran nistaw anka nkunu pont fil-Mediterran għalon it-triq diġà mixin għax issa nafu l-fejn sejrin qudiemna hemm rebbija ġdida għalon it-triq il-kol flimkien fiduċja sħiħa fil-ġejjien futur aħjar għalik u għalija danu żmien fejn m'għandniex nibqaw mifrudin għax din ir-rebħa tagħna l-koll Maltin u Awġin għalon it-triq diġà mixin għax issa nafu l-fejn sejrin qudiemna hemm rebbija ġdida l-Ewropa triq il-kol flimkien fiduċja sħiħa fil-ġejjien futur aħjar għalik u għalija d-rebħa Maltija d-rebħa Maltija. Grazie.